Fil-bidu ta' dan ix-xahar ta' Awwissu 2019, il-Dusija tiegħu il-Papa Franġisku bagħat ittra lis-saċerdoti kollha tal-Knisja Kattolika. Beda billi urina kemm jifhem it-tbatija tagħna meta inħossuna li qegħdin niġu kritikati minħabba dnubiet ta' xi wħud minna. Mod speċjali meta nitkellmu fuq il-pjaga doloruża tal-abbuż sesswali tat-tfal u taż-żgħażagħ. Il-Papa rrid jagħti kelma ta' kuraġġ lis-saċerdoti tagħna. Kelma ta' inkoraġġament, stedina biex nersqu lejn Ġesu u fl-istess ħin għamel qatt ta' affidament tas-saċerdoti tal-Knisja Kattolika fidejn qawwija ta' Sitna Marija. Jiena nixtieq ningħaqad ma' daw is-sentimenti tant sbieħ u nobbli ta' Lusija tiegħu l-Papa u l-ewwel nett nitlob li aħna bħala komunità Maltija napprezzaw ix-xogħol li qed isir fis-silenzju mingħajr ħafna trombi u daq ta' trombi minn ħafna saċerdoti, patrijiet reliġjużi u nixtieq ukoll insellem lin-nisa reliġjużi tagħna, lil-lajċi katekisti, lill-aġenti pastorali tagħna. Lis-saċerdoti ħuti nixtieq inwasslilhom kelma ta' kuraġġ, kelma ta' apprezzament u fl-istess ħin magħhom ninaqat kif qalilna l-Papa billi nitfa' ħarsti jew nitfgħu ħarsitna fil-mulej Ġesu. Li huwa msallab imma rxuxtat, igglorifikat għaliex huwa l-eżempju sabiħ tal-imħabba vera.